F'bidla oħra li se ssir fil-qrati Maltin mis-sena d-dieħla kawża quddiem il-qorti tal-Maġistrati se tkun tista' tinfetaħ online. Din hija waħda minn sensiela ta' inizjattivi li ttieħdu se jkomplu jsiru bilan li l-qasam tal-ġustizzja jsir aktar effiċjenti. Fil-programm Pjazza tkellem dwar dan id-Direttur Ġenerali tal-Qrati tal-Ġustizzja Frank Merċija. Se nkunu qegħdin nimwettqu oħra formula oħra li biex wieħed jiftaħ kawża quddiem il-qorti tal-Maġistrati sa minn Ġunju se tibda tkun tista' ssir online, jiġu dak li jkun m'għandux għalfejn joqgħod jiġi fil-qorti. Se nkunu qed imwaffqu wkoll reġistru elettroniku tal-insolvenza li fih nagħmlu reġistru ta' dawk il-kumpaniji u n-nies li jkunu insolvenzi u għaddejjem minn diffikultajiet ikunu qegħdin fih. Hemm bidliet oħra li se jindirizzaw l-aspett infrastrutturali. Fost oħrajn, il-Qrati Maltin se jkollhom 3 swali ġodda fis-sena 2017 kif ukoll bidla fir-Reġistru tal-Qorti tal-Familja. Li se nittrasferxu wkoll ir-Reġistru tal-Qorti tal-Familja inna nħossu l-ħtieġa li jċaqlaq biex l-ispazju fejn qiegħed jikber ikun iktar komdu kemm għall-membri tal-avukati u l-prokuratur legali u kif ukoll anke nkunu qegħdin f'pożizzjoni li nżidu n-nies ħalli s-servizz ikompli jittieb ukoll minn dak ir-reġistru. Iżda l-bidliet mhumiex biss infrastrutturali. Fl-istess programm ikkummenta l-Avukat John Bonello li nnota kif illum ġudikant jintgħażel wara skrutinju ta' kumitat indipendenti. Għall-ewwel darba hemm kumitat illi qiegħed poġġa kriterji oġġettivi illi wieħed irid jissodisfa jekk irid isir ġudikant. Ġifieri il-fatt li llum il-ġurnata hemm dawn il-kriterji, hemm garanzija illi xi ħadd li jrid isir ġudikant irid jgħaddi minn ċertu skrutinju. L-Avukat Bonello saħaq li grazzi għal ħolqien ta' dan il-kumitat mhux biss hemm serħan il-moħħ fuq l-għażla tal-ġudikatura, iżda hemm ukoll serħan il-moħħ fuq id-deċiżjonijiet mogħtija minnhom. Meta inti għandek kumitat kompost minn persuni ta' dan għal-livell, ċertament li l-poplu għandu jkollu rasu mistrieħa lid-deliberazzjonijiet ta' dawn il-persuni, pratikament ħatkun ħajatu frott li ħajatu deċiżjonijiet illi wieħed jista' joqgħod fuqhom.